It-tim tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia kien qabbad lil Manuel Delia biex jikteb artikli għall-istess Adrian Delia. Dan fis-sajf ta' sentejn ilu meta Adrian Delia kienet jikkampanja biex isir kap. Bekk fl-istess żmien li Adrian Delia kienet jgħajjar Biċċa Blogger lil Daphne Caruana Galizia fl-attivitajiet tiegħu, jikteb f'ismu kien hemm Manuel Delia, dak li llum jgħid li jrid ġustizzja għall-istess blogger. Kien iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media.Link Communications Pierre Portelli li fil-qorti xehed kif Manuel Delia kien dak imsejjaħ ghostwriter għal kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Ix-xhieda kienet issir f'kawża tal-libell li Manuel Delia fetaħ kontra l-editur ta' Media.Link Robert Cremona. Portelli qal li jekk kif Adrian Delia rebaħ l-elezzjoni għal kap nazzjonalista, Manuel Delia staqsih għal pagament. Fil-qorti Pierre Portelli semma wkoll li Manuel Delia kien ridu editur miegħu imma kien talbu paga doppja tal-joffrielu. Ix-xhieda fil-qorti tefed dawl ġdid fuq kif isiru l-affarijiet fiċ-triki tal-poter tal-Partit Nazzjonalista u kif Adrian Delia kien qed jipprova jżomm qrib tiegħu l-establishment li fid-der kienet jgħid li se jneħħih. Dan sakemm xi ħaġa marret ħażin u Manuel Delia u l-grupp li jmexxi ħarġu jitolbu għar-riżenji ta' Adrian Delia. Fil-waqt li Adrian Delia attakkom fiktar minn okkażjoni waħda. Għalkemm xi minn daqqiet jipprova wkoll jintoġob magħhom bit-tama li jiġbor xi ftit appoġġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.